Id-direttur tal-films Ridley Scott ma jissuġġerixxi lil ħadd biex jiġi għall-btala fil-Gżejjer Maltin stqarrija illi ffumentat sentiment ta' kritika fil-konfront mhux biss ta' Scott iżda wkoll fil-konfront tal-Kummissarju tal-Films Johan Grech bil-Gvern baqa' fommu sieket. Fost il-kritiċi kien hemm l-uffiċjal laburista u ċermen tal-Aġenzija Kulturali tal-Belt Jason McAuliffe illi sostna li qed jistenna li l-Gvern ta' Robert Abela jikkundanna tal-diskors mill-Amerikan, kundanna li sissa għada ma saritx. It-tnejn filgħodu Net News staqsa lil McAuliffe propju dwar dan kollu fejn qalilna illi l-Gvern għadu fiċ-ċans. Il-Gvern ma ħareġ ikkundanna, ir-reazzjoni tiegħu. Għatfadallu ċansu li jikkondanna. Sa għaddew iktar minn 24 sija fuq. U even ma tfadal ċansu jiena ġifieri nsosti dak li għattu. Mistoqsi jekk xi ħadd mill-Gvern kellmux, McAuliffe saħaq illi ħadd ma ġibidlu l-attenzjoni dan ifisser illi wisq inqas ta' oħraġu. Ħadd mill-Gvern ma jiġbidli l-attenzjoni biex ma nerġax. Il-Gvern waqqas qallek li jaqbel miegħek pereżempju. Jiena inti staqsejtni jekk il-Gvern kellmek, jiena qed ngħid li l-Gvern ħallini fil-libertà li nesprimi l-ħsieb ħieles tiegħi. Intant, dak illi issa huwa l-Ministru responsabbli mill-film Owen Bonnici fl-ebda mument ma kundanna d-diskors ta' Ridley Scott, anzi saħaq illi fejn wieħed imur għall-vaganza hija deċiżjoni suġġettiva. Qal li ma jagħtix parir illi jiġi turizmu lejn Malta, naturalment l-għażliet ta' fej wieħed imur biex iqattab taraw mażliet personali u suġġettivi. Il-fatt jibqa' illi minnaħa għandek il-Ministru li qed jappella biex ma nafrux l-investiment tal-barranin fis-settur tal-films u mill-banda l-oħra għandek lill-uffiċjal laburista jgħid li Ridley Scott ġie vaganza b'xejn f'pajjiżna imħallsa minn but il-poplu. Nappella mill-ġdid. Nodu attenti, klassi politika għandha responsabilità, kulħadd għandu responsabilità biex nassiguraw li l-industrija tal-films kompli tikber. L-ironija kollha ta' xi ħadd li ġie kemm il-darba Malta, naħseb ħa vaganza wkoll bi flus pubbliċi Malti le mhux hekk. Tal-episodju ġeddet il-kritika fil-konfront tal-Kummissarju tal-Films Johan Grech kif mill-ġdid diversi esponenti flimkien mal-Partit Nazzjonalista qed isejħu għar-reżenja tiegħu anke wara illi Grech ippubblika l-kumment ta' Scott imbabas u wara minn hekk baqa ma kundannax dak il qal l-Amerikan. Meta staqsejna lil McAuliffe dwar Johan Grech l-ewwel beda jelab għall-gallerija u sussekwentament stqarr illi hu kien jippubblika l-kumment ta' Ridley Scott fl-inter tiegħu. Taħseb li huwa ġusti li l-Kummissarju editja l-filmat? Dak mhux jiena li tnoqgħod. Fl-opinjoni tiegħek taħseb li huwa ġust? Kieku jien ma kontx neditjah. Intant, fid-dawl tal-kritika kontinwa fil-konfront tal-Kummissarju bit-berbiq ta' mijiet ta' eluf ta' euro minn but il-poplu mingħajr ebda raġuni sostanzjali dgergir għal fatt illi l-pagamenti fis-settur tal-films ilhom illi waqgħu lura wissa din il-kwistjoni u Bonnici qed jibqa' joħroġ u għal Johan Grech. Dan minkejja li anke skont il-Ministru hemm sentiment kontra l-istess Kummissarju tal-Films. Għamel xogħol tajjeb ħafna. Li huwa veru wkoll li l-producers lokali u l-filmmakers indiġeni ħassew fl-aħħar xhur u qed nitkellem magħhom u ħankompli nitkellem magħhom illi waqt li ingħata ħafna focus fuq il-film industry barranija fejn jidħlu huma ma natax biżżejjed focus. Francesco Catania, Net News.